Tard il-ġimgħa filgħaxija l-Korp tal-Pulizija ppubblika l-inkjesta interna li saret mill-Complaints Board dwar il-każ ta' Josif Galja, ir-raġel li kien irnexxielu jaħrab minn Malta minkejja li kien hemm arrest warrant maħruġ fuq ismu. Din inkjesta fil-konklużjonijiet tagħha titfaħtija fuq żewġ uffiċjali tal-Pulizija u tajt li ma kien hemm l-ebda direzzjoni mit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija sabiex ikun hemm xi għajnuna lil Josif Galja. Apparti minn hekk jidher li issa se jkunu qed jittieħdu passi dixxiplinari kontra żewġ uffiċjali illi issir referenza għalihom fir-rapport. Ġimgħat kemm il-Union tal-Pulizija kif ukoll il-Partit Nazzjonalista qalu li ma kellhomx fiduċja fil-mod kif saret l-investigazzjoni dwar dan il-każ u li kellha ssir inkjesta tassew indipendenti, xi ħaġa li qatt ma saret. Il-konklużjonijiet tal-investigazzjoni ġew ippubblikati mill-Korp tal-Pulizija l-ġimgħa filgħaxija għalkemm il-verità hi li dan ir-rapport ilu lest mix-xahar li għadda, datat 30 ta' Awwissu, iżda ħadd ma jaf għaliex inżamm mistur. L-email mibgħut mill-Pulizija juri wkoll li l-Korp ippubblika biss minn paġna 16 il quddiem ta' dan ir-rapport. Interessanti l-fatt li r-rapport jgħid b'mod ċar li l-Kummissarju ma kienx jaf b'dan il-mandat ta' arrest internazzjonali u fis-sistema tal-Korp hemm difetti serji. Il-Korp tal-Pulizija minħat qal li beda jevalwa r-rapport u se jindirizza n-nuqqasijiet b'mod immedjat. Il-Complaints Board tal-Pulizija kien intalab jibda din l-investigazzjoni f'Mejju li għadda. L-eks uffiċjal tal-Gaming Authority Josif Galja kien arrestat fl-Italja wara li nqabad permezz ta' talba mill-Pulizija Ġermaniża li kienet ħarġet mandat ta' arrest fil-konfront tiegħu. Galja kien għaddej ukoll proċeduri fil-Qrati Maltin u kien fuq police bail. Huwa proprju għal din ir-raġuni li hu ma seta' qatt joħroġ minn Malta sakemm ma kellux il-barka tal-Kummissarju tal-Pulizija jew xi ħadd ieħor fit-tmexxija tal-Korp.